Eluf ta' persuni s-sibt filgħodu nġabru fil-Belt Valletta f'mixja ta' solidarjetà mal-uffiċjali tal-korpi dixxiplinati f'pajjiżna, b'mod speċjali l-Pulizija li ripetutament qed jisfaw vittmi waqt il-qadi ta' dmirijietom. Mixja li għalija attenda wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, akkumpanjat mid-deputati parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u uffiċjali tal-partit bħala turija ta' solidarjetà u appoġġ lill-uffiċjali tal-korp. Il-mixja sejħet mill-unions li jirrappreżentaw lill-Pulizija, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pulizija, il-Police Officers Union, kif ukoll il-Union li tirrappreżenta lill-uffiċjali irtirati wara li l-Konstabli Simon Xkembri safam tajjar minn żagħżugħ ta' 17-il sena bil-konsegwenza li qed jiġġieled tal-ħajtu bi ġrieħi serji ħafna. Fil-mixja li għaqdet flimkien nies minn kull aspett tas-soċjetà kif ukoll il-diversi unions f'pajjiżna twasslet għajta ta' solidarjetà fost oħrajn bil-preżenza wkoll tal-mexxejja ta' pajjiżna. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar f'kummenti lill-medja ddikjara li jinsab kommos meta jara massa bħal din f'appoġġ lill-korp. Hemm diversi tipi ta' violenza li jsofru il-membri tal-korp, tista' tkun waħda fiżika u tista' tkun ukoll waħda mentali, l-tnejn huma ebsin, lill-familjari tagħhom ibagħtu ħafna. Wieħed ukoll sapport lill-familja ta' wieħed mill-iktar vittmi riċenti tal-korp, il-Kunstabli Simon Xkembri. Aħna ħanamlu minn kollox biex lil Simon nibdew blajnuna tagħna mill-bidu kemm psikoloġika, kemm finanzjarja kollox. Ħajsibna l-ħin kollu. Mhux se noqgħod nidħol f'dettalji, ġiġa kelli diversi laqat biex naraw x'għandha tkun l-istrateġija biex ngħinu lil dar raġel u ħanejnuh. Mistoqsim il-ġurnalisti, Cutajar iddikjara wkoll li huwa favur polza tal-assigurazzjoni lill-Pulizija għalkemm qal li ma jistax jagħmel kollox f'daqqa u wieħed li din se tidħol fis-seħħ fi żmien li ġej.